54% tal-poplu Malti u Awċi jemmel li għandha tintrefa' responsabilità politika għas-sitwazzjoni attwali tal-coronavirus f'pajjiżna u dan b'kuntrast għall appoġġ ta' aktar minn 80% li l-Gvern kellu 3 xhur biss ilu. Fost dawk li qed jitolbu responsabilità politika hemm terz ta' dawk li qalu li 3 snin ilu ivvutaw lil Partit Laburista. Dan kollu ħareġ minn stħarriġ ikkummissjonat minn The Sunday Times of Malta li wera kif l-appoġġ lejn il-mod kif qed jaħdem il-Gvern niżel minn 83% f'Mejju li għadda għal 40% llum. Minn dakinhar kienet kontroversjali d-deċiżjoni tal-Gvern li jiftaħ l-ajruport u l-portijiet kif ukoll li jagħti permessi għall-attivitajiet tal-massa. Fost dawn tal-aħħar kien hemm parties b'DJs internazzjonali li oriġinarjament kienu skedati li jsiru f'pajjiżi oħrajn. Madankollu minħabba li l-pajjiżi l-oħrajn ma aċċettawx il dawn l-attivitajiet isiru għandhom fid-dawl tas-sitwazzjoni attwali tal-virus, il-Gvern Malti għażel li jaċċetta li jsiru f'pajjiżna. Kawża ta' dawn id-deċiżjonijiet kontroversjali tal-Gvern f'pajjiżna rajna żieda drammatika ta' każi attivi. Dan anke fid-dawl tad-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela li l-mewġ jinsab biss fil-baħar. Semajt ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. U dak kollox qiegħed jurina illi l-aħjar ħaġa flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. Kien hemm anke d-dikjarazzjoni tal-Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia li pajjiżna għandu l-mekkaniżmu adattat biex jikkontrolla s-sitwazzjoni. It's hypothetical, but we have the right protocols, the right mechanisms in place. Sa dan it-tant fl-istess ħarriġ ir-riżultat ukoll żieda fil-mewġa negattiva tal-poplu dwar kif il-Gvern qed jitratta din is-sitwazzjoni mill-aspett ekonomiku. Dan kif minn 3 xhur ilu l-hawn kien hemm żieda ta' kważi d-doppju minn 7 għal 13% fost dawk li jemmnu li l-Gvern mhux jitratta sew l-isfidi ekonomiċi ikkawżati mill-coronavirus.